Għexieren ta' persuni tilfu ħajjithom u oħrajn indarbu f'żewġ splużjonijiet f'Ankara l-belt kapitali tat-Turkija. L-isplużjonijiet saru waqt dimostrazzjoni għal paċi qrib l-istazzjon ċentrali tal-ferrovija. Huwa maħsub li madwar 14,000 persuna kienu preżenti għal din id-dimostrazzjoni u malli seħew l-isplużjonijiet hemm paniku kbir filwaqt li deru ħafna nies mal-art mimlija dmija. Fil-filmati evidenti wkoll il-ħażda mal-ħin tal-isplużjoni. Fil-mira tal-isplużjonijiet kienet id-dimostrazzjoni nnifisha li kellha lan li twassal messaġġ għal tmiem tal-vjolenza fil-kunflitt bejn l-Istat u l-militanti Kurdi fix-xlokk tal-pajjiż. Il-Partit favur il-Kurdi kien fost dawk li appella lin-nies biex jattendu għall-attività. Il-mexxej tal-istess partit ħassar ir-relis kollha għall-elezzjoni u qal li l-ħtija ta' dan l-attakk li se jaħlu massakru kbir fiċ-ċentru ta' Ankara hija tal-Istat. Dan l-attakk seħ qabel l-elezzjonijiet li t-Turkija se terġa' tagħmel fl-ewwel ta' Novembru wara li f'Ġunju li għadda l-elezzjonijiet kienu konklusivi. Il-President tat-Turkija kkundanna dawn l-attakki li sejħilhom terroristiċi.